Finbank żamet il-laqgħa ġenerali annwali għall-azzjonisti tagħha f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan. F'kummenti ma' Net News, iċ-Chief Financial Officer tal-bank, Ronald Mizzi, elabora aktar dwar il-profit li ħabbar il-bank għal-2017. Finbank din is-sena ħabbar riżultat profit ta' $7.7 miljun Amerikan. Dan huwa riżultat ta' turnaround strategy illi bdiet sentejn ilu, illi fija Finbank saħħaħ l-istrutturi tiegħu ta' kif jopera, kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. U dan wassal biex din is-sena Finbank kien kapaċi jżid id-dħul tiegħu kif ukoll b'ispejjeż stabbli u binqas dak li jsejħu impairments żied il-profit minn fuq is-sena l-oħra. F'dan ix-xenarju, Finbank irnexxielu jnaqqas l-assi konsolidati globali b'6 punti perċentwali, tnaqqis ta' madwar $100 miljun mill-2016 għal-2017. Iċ-ċermen tal-bank, Dr. John Grech, f'indirizz l-azzjonisti, irrefera għal dawn ir-riżultati finanzjari bħala indikatur ċar tal-pjan strateġiku b'saħħtu li l-bank adotta f'dawn l-aħħar snin. Huwa kompla jisħaq fuq l-impell li l-bank għandu li jżommu jsaħħa dan iċ-ċiklu pożittiv bli għaltani l-azzjonisti li jemnu fil-bank sabiex huma stess igawdu mill-frott mixtieq tal-ħidma kbira tal-bankiera tagħhom. Preżentazzjoni tal-kap eżekuttiv ta' Finbank, Murali Subramanian, esponit ukoll prospetti tal-bank li jkollu tkabbir profitabbli fit-tul. Huwa żied jgħid kif il-kisba ta' dan jiġi bi spiritu intraprenditorjali u b'servizz eċċellenti lil kull klijent, minn negozji għal produtturi sa' swieq disponibbli. Ronald Mizzi temm jelabora dwar x'għandhom imħejj l-azzjonisti għas-snin li ġejjin. Din is-sena Finbank għadu kif għamel rights issue illi għalqet il-ġimgħa l-oħra, illi bija Finbank żied il-kapital tiegħu b'105 miljuni, żewġ terzi fuq il-kapital li kellu qabel, u da ħajwassal biex Finbank issa jkun jista' jkabbar il-business tiegħu, ikabbar l-assi, iżid idħul u allura l-prospetti għas-snin li ġejjin huma li jkompli jżid il-valur tiegħu lix-shareholders.